Ma nistgħux immorru għal logħba futbol bil-Captain Psaqajh fil-ġips. Din kienet id-dikjerazzjoni tad-deputat nazzjonalista Teris Komodini Kakija li trid tkun i-kap tal-Oppożizzjoni f'Lokej Drien Delija. Fi program fuq F-Living, Komodini Kakija stqarret li meta captain ta' tim tal-futbol iweġġa' jagħti il-faxxa tal-captain lil xi ħadd ieħor. Aħna ma nixtiequx li l-Partit Nazzjonalista imur jilgħab logħba futbol bil-captain li għandu saqaħ fil-ġips. Kulħadd min jara ftit logħba futbol jaf illi meta l-captain ikun imweġġa, il-captain jagħti l-faxxa tiegħu lil xi ħadd ieħor. Ma tistax tilgħab logħba futbol jekk il-kaptan bil-kaptan fil-ground jiġri b'saqaħ fil-ġips. Madankollu kien biss ftit tal-ħin wara li Komodini Kakija sabet kappell jiġija. Ma nistax naqbel illi il-kab miksura jista' jipprova jilgħab, però ma jistax jilgħab bil-plejers mixtrijin jew inkella bil-plejers. Bil-plejers jilgħabu kontra l-kap. Dan it-telespettatur ma kienx waħdu urtat lejn id-deputat li tinsab fuq quddiem biex tieħu post delija. Jiddispjaċini nara li mis-sid-distrett tliet deputati li jien l-ewwel waħda tellajt fil-Parlament Malti tradew lill-kap Aidin Delija li aħna t-tesserati votajna lih. Allura aħna t-tesserati il-vot tagħna ma jiswa xejn. Jekk dawn iħarsu l-interessi tal-poplu u t-tesserati, fejn kienu l-kandidati meta sur Borġ Cardona insulenta f'social media lin-nazzjonalisti ta' tielet klassi. Affaċċjata b'dawn id-dikjerazzjonijiet, Komodini Kakija rribattiet li l-ebda deputat ma jrid ineħħ il-vot tat-tesserati fil-waqt li mhux minnu li hemm il-fazzjonijiet fid-dar ċentrali. Jiena di ta' fazzjoni A u fazzjoni B, jiena ma narajhomx dal-fazzjonijiet. Saħansitra kompli tattakka l-kap għall-azzjonijiet disċiplinarji li ser jittieħdu mill-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-Movement Żgħażagħ Partit Nazzjonalista. Jiena li ġen li titkellem kontra ż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista, per eżempju. Komodini Kakija ħadidha wkoll kontra dawk li fl-aħħar ġimgħat infexxew f'tajjir fil-konfront tagħha u ta' dawk li sfiduċjaw lill-kap. Aħna ddejna 15 bħala deputati min jajarna li żjed bir-razza u r-radika kollha. Sa kummenti illi jien għandi mhux testa ferra ta' street. Sfortunatament tajjir illi ma sarx biss minn tesserati u minn nies li laqas biss għandhom tessera, sfortunatament sar minn anki nies illi jien ngħidu suppost jafu aħjar għax għandhom ċertu pożizzjoni wkoll fil-partit. Madankollu telespettatriċi oħra dlong reġgħet ir-ribattiet għal dawn il-kummenti minn Komodini Kakija. Il-gambetti li l-kom tagħtu lill-kap ilhom ġejjin tliet snin qed tieħu għalik għax dawn l-aħħar 15 għal hawnkom fuq is-social media.